Għaddejjin l-aħħar preparamenti għal maratona ġbir ta' fondi li se jorganizza l-Partit Nazzjonalista bilan li jkun jista' jkompli jwassal il-proposti tiegħu matul din il-kampanja elettorali. Waqt il-maratona bit-tema ta' ġdid il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jaġġorna lis-segwaċi u lit-telespettaturi kollha b'informazzjoni kontinwa dwar il-proċess elettorali. Apparti minn hekk se jsiru wkoll intervisti mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg u mal-kandidati tal-Partit Nazzjonalista. Kummenti ma' Net News is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello qal li f'maratona tant speċjali il-kontribut tal-poplu huwa importanti aktar minn qatt qabel għaliex bl-għajnuna tiegħu nistgħu nagħtu nifs ġdid lil pajjiżna. Hija ġurnata fejn se nkunu qegħdin niġbru fondi li dawn il-fondi kollha ser imorru sabiex niffinanzjaw parti sostanzjali mill-kampanja elettorali illi għandna qudiemna. Maratoni oħrajn il-fondi jmorru sabiex inkomplu mmexxu l-partit. Però issa huwa l-mument importanti illi naraw illi konna kampanja iktar b'saħħitha, iktar soda, iktar tajba li tkompletati proposti tajbin għal ġid tal-Maltin u l-Awċin kollha sabiex dal-pajjiż ikollu nifs ġdid. Apparti minn hekk huwa ħeġġeġ lin-nies sabiex matul il-jum tas-Sibt jingħaqdu mal-Partit Nazzjonalista fid-Dar Ċentrali. Nemmen illi issa n-nies ġabdew jaraw l-ewwel ġimgħa, t-tieni ġimgħa ta' kampanja elettorali mlija kemm dawk l-attivitajiet li jkun hemm barra, kemm fuq l-istazzjonijiet tagħna, radio, television, gazzetti, il-portals u kull ħaġa oħra, però dak kollu jfisser flus. U allura l-appell tiegħu wieħed. Ejjew inaqdu magħna, għandna l-kumitati kollha f'Malta għawdex kandidati deputati jiġbru flus. Din il-maratona se tibda għal ħabta tas-satejn ta' wara nofsinhar u se tilħaq il-qofol tagħha fil-11 ta' filgħaxija. Il-maratona se tkun qed tixxan